Għalkemm għandu 91 sena, Frankie għadu jiftakar il-ġrajja ta' 75 sena ilu b'mod mill-aktar ħaj. Il-bomba li nifdet ir-rotunda għadha stampata f'moħħ Frankie illi ma' Net News iġeddet il-memorji ta' meta kien għadu żagħżugħ. Iħares lura lejn il-mument illi kien fil-Knisja meta waqgħet il-balla li ma ħaditx, Frankie jirrakkonta il-miraklu illi seħħ. Miraklu mhux biss għax ma sploditx il-bomba ġol-Knisja, imma għax il-ħoss tal-bombi l-oħra barra rotunda ftit qabel ġiel lin-nies li kienu qed jitolbu biex isibu l-kenn. Għax miraklu li waqgħu il-balal madwar il-Knisja. U dawk għamlu splużjoni kbira. U n-nies beżet. U marret mal-ġnub tal-Knisja. Mhux insemmu dawk il-balal, kulħadd telaq mal-ġnub. Issa l-ġnub kienu din iservu bħala shelter. U kien imnalla li n-nies telqu mal-ġnub tal-Knisja għax ftit wara balla oħra ikbar u aktar b'saħħitha nifdet il-kopla, propju fejn in-nies kienu qegħdin jgħidu t-talb. Miraklu li sar li waqgħu il-balal qabel u splodew. Illi n-nies telqet. Għax kieku n-nies ma telqetx, dak li kien hemm jitolbu waqt dak il-ħin kif kien jitolbu, kollha kien jmutu. Is-siġġiet li kien hemm li ħallewwer, kieku kienu għadhom hemm, dak li kienu qegħdin jitolbu, kieku kollha mejta, għax is-siġġiet ġew biċċit. Għax il-ġebel waqa' kollu hemm. Frankie spjega li l-balla nifdet il-kopla u l-ġebel waqa' kollu fuq is-siġġijiet fejn in-nies sa ftit qabel kienu qegħdin jitolbu. Imma bis-saħħa tagħha, il-balla ħabtet mal-pitturi tas-saqaf faċċata u waqgħet mhux aktar minn 3 metri bogħod minnu. Inti fejn kont preċiżament? Il-Knisja. Hemm qudiema. Kemm bogħod jiġifieri minnha? Kemm minn hawn sa dak il-bib. Qudiemna ġiet, imma ma ttendejniex li waqgħet balla. Dak il-ħin għax ma kien tant kien hemm trab nieżel, ma rajna xejn. Jien kont hemm qudiema ġifieri. Għax inżilna mill-kamp konna dik in-naħa. Bit-trab u l-konfużjoni għall-ewwel in-nies ma ntebħux x'kien ġara. Ma ttendejniex li waqgħet balla ġol-Knisja, għax li rajna wara daħna b'saba ta' trab. Ittendejna li hemm balla meta t-trab niżel qatt ġifieri bil-mod. U xi rajnija fl-art, kulħadd jgħid time bomb. Sibrija time bomb. Frankie jiftakar li dak il-ħin fil-Knisja kien hemm mal-200 ruħ, kulħadd imbeżza. Għonna jibżgħu ħabba l-Knisja. Ħafna mhux anke jien, ħadd ma ħagost meta tax taħseb il-Knisja qed se taqa'. Kieku splodiet, kien total ħafna nies l-Knisja. Imma li ġara ħabba l-balla li ġew qabel, in-nies telqet. Minn fejn kien qed titlob. Kieku l-balla splodiet fejn daħlet, kieku l-Knisja the weakest point tal-struttura tal-Knisja. Li kienet taqa' kollha. Il-veri kieku splodiet kienet taqa' kollha kopla. Mirakolosament, toqba niżqamlet biss u penetrat. Il-ġrajja tal-bomba li nifdet ir-rotunda ma kienitx l-unika esperjenza li Frankie għadu jiftakar minn żmien it-tieni gwerra dinjija. Darba minnhom ġiet balla fuq id-dar hemm. Batta bidejha. Oħti beżet, marret il-rapport tal-pulizija ġew. Ġejt poġġejta fejn kienet, kien hemm l-oħra u tfoħħu, ma tfajtix. Meta ġew, qas mis-sewwa, għamlu l-baxkejja tal-ramen u splodewa fuq il-post. U li taċċu for good luck, għalli dik kellha tieħu. B'daħka fuq wiċċu, Frankie jirringrazzja l-bambini li llum jista' jħares lura lejn dawn il-ġrajiet bid-bissima. X'lik x'inhi iktar ħaġa li impattatek f'ħajtek? Il-bajt il-bambin kena grazzja. Konna fortunati.